Għal-mexej laburista u kap tal-oppożizzjoni Joseph Muscat, il-partit jeħtieġ jiġġedded il-ħin kollu biex jirrifletti żminijiet li jkun għaddej minnhom il-pajjiż. Mistoqsi minn Manuel Mikallef waqt il-programm Express x'inhu huma l-prijoritajiet tal-Partit Laburista, Dr. Muscat elenka tliet prijoritajiet ewlenin: ix-xogħol, l-edukazzjoni u l-ambjent. Inti semmejt li x-xogħol, l-edukazzjoni u l-ambjent. U min jismana fuq television jgħid imma da mhux kif jgħid Dr. Lorenz Gonzi. Il-partit xogħol edukazzjoni u ambjent di politika riċiklata. Id-differenza bejn iż-żewġ partiti meta nitkellmu fuq policies x'inhi? Mela ħa nagħtik eżempju dwar din tal-power station, l-accountability. Il-mod ta' kif Lorenz Gonzi qed jiddefendi din l-issue issa. Naħseb li hawn kważi konsens f'pajjiżna li ħadd huwa kuntent biex dak li ġara. Lorenz Gonzi minflok jara li jkun hemm accountability u kulħadd jerfa' responsabilità li għandu jerfa', qed jieħu l-attitudni totalment differenti. Aħna qed ngħidu iva għandu jkun hemm accountability. Il-mexxej Laburista tkellem dwar ir-responsabilità politika li mistennija tkun lajta tul id-dimostrazzjoni tal-ewwel ta' Mejju li qal se ssir minn raħal ġdid sal-fgura fl-isfond tal-kwistjoni dwar l-estensjoni tal-power station ta' Dellemara. Qal l-attività se taħbad 5 ijiem qabel id-dibattitu parlamentari u l-vot li mistenni jittieħed dwar loti tas-sejħa l-offerti l-BWSC għall-estensjoni tal-power station ta' Dellemara. Il-fatt huwa fuq din l-issju il-vot. Jew mal-poplu jew kontra l-poplu. Mistoqsi dwar x'għandu f'moħħu jwettaq fl-ewwel jiem jekk jilħaq Prim Ministru, Joseph Muscat wieġeb li kieku jadotta idejat ġodda fjamanti fil-kabinet u jkun qed jitlob ukoll rendikont tal-istat fil-Ministeru u d-dipartimenti tal-Gvern. Anku qed nara li niġbor il dawk kollha responsabbli li mitmexxija taċ-ċivi. Ngħidilhom li huma kienu responsabbli, huma responsabbli għall-handover. Mhux ħanaċċetta l-ebda tip ta' informazzjoni nieqsa. Nitlob ukoll għall-assessment u audits fil-postijiet kollha li nqis bħala neċessarji dwar is-sitwazzjoni vera li nkunu qegħdin ninsabu fija f'ċertu postijiet ta' ċertu deċiżjonijiet. Manuel Mikallef Express illejla jistħarreġ dwar jekk il-Partit Laburista għadu xi ħadd dan il-valuri bażiċi tiegħu, x'jifhem Dr. Muscat bil-kunċett ta' moviment ta' moderati u progressivi, jitkellem ukoll dwar it-tibdil meħtieġ fil-Kostituzzjoni u jistaqsi lill-kap tal-Oppożizzjoni dwar x'jiddistingwi l-Partit Laburista mill-Partit Nazzjonalista.